Sinjuri, nsemmilkom u grazzi mill-ġdid tal-li naqabtu magħna l-programm Qribna kif nagħmlu dejjem aħna ftit minuti kollox nżammukom aġġornati dwar dak kollu li qed jiġri madwarna. Llum se nkunu qegħdin nitkellmu ftit naturalment dejjem b'doża politika dwar il-każ tal-Vitals. Fi programmi preċedenti diġà tkellimna dwar dan l-istess każ, għajjimna d-dubji tagħna, għajjimna x-xettiċiżmu tagħna dwar dan l-istess każ, x-xettiċiżmu li qiegħed fuq fhom kulħadd, għaliex wieħed qiegħed jitkellem dwar il-kredibilità, it-trasparenza u kemm wieħed huwa affidabbli meta niġu għax-xut illi għandu jidher l-ammont ta' xhieda li għandhom jidhru f'dan il-każ illi qed jażlu illi huma stess ma jixhdux. Illum se nkun qegħdin mill-ġdid nitkellmu dwar Jeremy Harbinson, jekk tiftakru sew. Jeremy Harbinson ma jridx jersaq lejn pajjiżna għaliex fi kliemu stess dak illi prepara, ix-xogħol li prepara hu stess m'għamlux b'tali mod li jkun qiegħed jitressaq xi ħadd il-qorti jew inkella sabiex jittieħdu xi proċeduri kriminali kontra xi individwu ieħor. Però meta ġie mistoqsi, meta ġie mitlub mill-qorti bħala espert ewlieni, tajjeb li ngħidu li dan huwa l-espert ewlieni, ġifieri tista' tgħid li l-każ jiddependi fuq dak illi meta saret l-inkjesta maġisterjali li tmexxiet mill-maġistrat ibbażat lilha nnifisha sabiex tkun tista' tressaq lill-individwi li tressqu f'din il-kawża ibbażat lilha nnifisha fuq li qalilha dan l-istess espert Jeremy Harbinson. Jeremy Harbinson kien qal li ma jistax jinżel ġewwa pajjiżna, ma jistax itil lejn pajjiżna li xi rid jieħu ħsieb lil martu li għaddejja minn problemi ta' mart serju u mart li naturalment għandha bżonn il-kura ta' żewġha. Semmek wieħed mhux qiegħed jgħid ħaġa oħra u bl-ebda mod ma aħna qed ngħidu li jisma' m'għandux jieħu ħsieb lil martu jekk għaddejja minn żmien diffiċli. U infatti ppreżenta nota ġewwa l-qrati tagħna fejn intqal li ppreżenta din in-nota permezz tal-avukat tiegħu Peter Fenech li f'din in-nota hu qiegħed jgħid li minħabba dawn l-istess raġunijiet serji ta' mart huwa ma jistax jixhed. Però meta il-qorti imbagħad qaltlu iva rajt mhux problema, imma irrid nara ċertifikati, jien irrid nara xi ħaġa li vera martek għaddejja minn xi ħaġa serja, ċertifikati li juru jekk verament ma tistax tivvjaġġa lejn pajjiżna minħabba li l-kundizzjoni ta' martek inti tibqa' ġewwa pajjiżek. Però ħareġ esklusivament ukoll mill-gazzetta it-torċa li fil-verità dawn iċ-ċertifikati ma ġew ippreżentati qatt. Min-naħa tiegħu Harbinson issa qiegħed jgħid li meta mar fuq it-tobba qalulu li se jkunu qiegħed jgħaddulu appuntamenti ieħor u iżjed minn hekk illi issa qiegħed jgħid li l-każ mhuwiex ta' emerġenza. Allura tista' tivvjaġġa lejn pajjiżek jew ma tistax tivvjaġġa lejn il-pajjiż li qiegħed jitolbok tinżel lura sabiex tkun tista' tagħti x-xhieda tiegħek. Fl-aħħar mill-aħħar dan huwa x-xogħol li għamilt inti stess. Ġifieri għamilt xogħol li ffirmajt għalih li tfajt it-timbru fuq ix-xogħol tiegħek stess wieħed jistenna li tkun tista' tixhed, tkun tista' tiġi mistoqsi dwaru u wieħed ikun jista' jarbel dak ix-xogħol li inti preparajt inti stess. Mhux tab xejn imbagħad li qegħdin iqumu dawn id-dubji serji mhux mill-aspett ta' ġudikatura iżda il-poplu ġenerali li meta qiegħed isegwu fuq l-aħbarijiet mhux biss permezz tal-programmi li qegħdin ngħaddulkom aħna, iżda anke permezz ta' aħbarijiet oħra fuq il-mezzi soċjali wkoll, wieħed iqajjem id-dubji tiegħu dwar it-trasparenza, dwar il-kontabilità, dwar ir-responsabilità illi għandhom dawn l-istess xhieda biex ikunu jistgħu jiġu ġewwa pajjiżna Harbinson mhux waħdu għaliex anke stajna nsegwu fi programmi preċedenti kif hemm xhieda oħra li mbagħad għażlu li jxogħlu x-xogħol tagħhom li jxogħlu għal kollox il-kumpanija tagħhom u ma jiġdux f'dan l-istess każ li fl-aħħar mill-aħħar kull qaħad qed jistenna wkoll l-eżitu tiegħu u r-risposta definittiva finali li tittoħroġ mill-qrati tagħna. Nħalli fidejkom biex kunu tistgħu wkoll tarbru dawn l-istess fatti li qegħdin ngħaddulkom u taslu għal ġudizzju aħħari tagħkom aħna x'inhi konna dejjem aħbar ġdida jew aħbar reġenti jew inkella aġġornament brabta ma' dan l-istess każ bħal dejjem nikkomunikaw magħkom hawnhekk ukoll permezz tal-programm Qribna. Minna ħatijaj, senjur, ma baqali xejn iżjed xejn żid li fil-li nirringrazzjakom tal-li qattajtu ftit minuti miegħi u segwejtu dan il-programm Qribna. Ringrazzja wkoll it-tim ta' Qribna li ta' kuljum wassal din l-istess produzzjoni kemm jista' jkun aġġornata real time sabiex intom tkunu tistgħu wkoll tibqgħu aġġornati dwar dak kollu li qed jiġri madwarna dejjem b'doża politika. Għalissa insellmilkom u grazzi.